Reliġjonijiet u razez differenti, soċjetà l-istess imma konfliġenti. Arrokna li jmiss, se nlaqgħukom ma' Stereotipi, band Maltija li qed tipproduċi l-mużika bil-sinna. It-tim tagħna tkellem ma' din il-band dwar il-kompożizzjoni u l-kitba ta' materjal bil-Malti u dwar ir-reazzjonijiet tas-semmija lokali. Fejn istankun apprezzat, ħodni fejn istankun mhux iġġudikat, għax jiena differenti. Bħala Stereotipi bdejna fl-2017, ġeneru li ndoqqu u varja bej pop, rock u anka blues. Però dan l-aħħar qed nesperimentaw b'ħsejjes differenti u qed immorru iktar lejn kontemporanju. Niktbu mużika bil-Malti għaliex primarjament toġobna l-lingwa, ma parti jekk naraw li l-lingwa tmur tajjeb ħafna mal-mużika, ġifieri llum il-ġurnata saret kważi kurrenti li tkanta bil-Malti, ġewwa Malta ovvjament. Narawha interessanti ħafna u narawha li tmur ħafna mal-mużika, speċjalment meta l-mużika tkun iktar fuq stil modern. Nemmnu li l-lingwa Malti hija sabiħa ħafna. U xejn mhu se jwaqqaf dak li għandna, żomm li dissew titlaqni. Il-kliem ivarja, ġifieri ivarja fl-istil, ġieli ivarja fil-metafori li nużaw, pereżempju, xi kultant f'ċertu kanzunetti nużaw metafori li forsi mhux kulħadd jifhimhom, forsi jifhimhom biss l-awtur, però f'kanzunetti oħrajn nkunu iktar diretti. Bħal pereżempju f'kanzunetti bħal Intu Jien ħriġnija ftit snin ilu u kanzunetta riċenti bħal Differenti, inkunu qegħdin il-lirika li ktibna hija iktar diretta ħanejdu hekk. Però mbagħad hemm kanzunetti li oħrajn li trid taqrom darbtej il-lirika biex tifhem x'inhu jingħad. Nagħmlu l-puri għax raġuni ju sens komun Is-suċċessi ewlenin huma primarjament il-kanzunetti li noħorġu, imma l-ikbar suċċess huwa dak li ikonna s-semmija qegħdin jisimgħu il-mużika tagħna fl-aħħar mill-aħħar, għaliex il-nut li toħroġ kanzunetta jew mużika jekk ma tkunx apprezzata, imma minn dan ma kenniex ingergru għaliex il-mużika tagħna hija milquha tajba ħafna mill-pubbliku. Kont immur ma' xi erba' ħbieb u anke xi tlajt ma' nanti. Repubblika strada merkanti għal fuq il-barrakka ta' fuq jew fuq il-monti. Immissu ma' temi li għandhom x'aqsmu ma' mħabba, temi oħrajn bħal huma it-tama. Għandna diversi kanzunetti li jitrattaw fuq it-tama li għandu jkollu l-bniedem fil-ħajja. Temi iktar feliċi, temi kurrenti. Ġieli nitlu wkoll f'xi kontroversi wkoll bħalma huma l-kostruzzjoni u l-bini eċċessiv. Però kif qed ngħid immissu ma' temi differenti li naħsbu li jolqtu l-pubbliku ġenerali. Lil-kol differenti ma' funjoni ta' pajjiż indipendenti. Rodni fejn istankun
indirizzat. Ħodni fejn nista' nkun mhux iġġudikat. Għax jiena differenti, għax inti differenti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.